Hekk kif qed jonqsu restrizzjonijiet marbuta mal-imxija u l-anzjani reġgħu bdew joħorġu, l-appell huwa biex dejjem joqogħdu attenti ħalli jevitaw inċidenti ta' serq. Fit-tweġiba parlamentari ħareġ kif mill-2012 sal-bidu ta' dan ix-xahar ġew rapportati aktar minn 15,700 każ ta' atti kriminali fuq anzjani ta' aktar minn 65 sena. Ir-reati jvarjaw minn dawk b'mezzi ta' teknoloġija għal serq minn fuq persuntom teddid, vjolenza domestika, frodi u anki omiċidji. L-ispettur mill-iskwadra ta' reati maġġuri Lill-Anzjani qal kif l-aktar reati komuni fost l-anzjani huma serq fit-triq li jsejjaħ mugging jew snatch theft u serq minn ġodjar. Spjega kif fl-ewwel sitwazzjoni is-serq ma jkunx organizzat minn qabel u ħafna drabi l-aggressur ikun ispirat meta jara oġġetti fuq persuna li jista' jisraq bħal xi basket kbir jew ġojelli. Meta għandek il-persuna li jkun se jwettaq dawn is-serq ikun minkejja li jkun qed ifittex il-vittma tiegħu ma jkunx ippjana li jattakka dik il-persuna partikolari, iżda ikun qed idur l-erja ħafna drabi biex jara jekk hemmx persuna ħafna drabi vulnerabbli, anzjana li jista' jattakka lilha. B'differenza, serq minn ġodjar jirrikjedi pjanar. Fix ħin toħroġ mid-dar, fix ħin jekk għandha ħinijiet fissi meta toħroġ mid-dar. L-affarijiet li żżomm ġod-dar, it-tip kif tagħlaq il-bieb, il-lokk li għandha, kif issakkar. Dawk affarijiet li ħafna drabi biex tidħol ġod-dar, il-persuna li qed tidħol ġod-dar trid tippjana iktar. Għaż-żewġ tipi ta' reati, l-aktar appell kruċjali huwa biex l-anzjani ma jżommu qatt rutina. Hija importanti li persuna ma taqbadx rutina, eżempju dejjem tmur l-istess ħin tixtri dejjem l-istess tgħaddi mill-istess toroq. Dik hija importanti biex jien ma tiġix bniedem ma jkunx jista' jsegwiha. Min jara xi ħaġa li tista' tidher suspettuża għandu jinforma mill-ewwel lill-Pulizija u bniedem m'għandu qatt iġor affarijiet ta' valur fuq meta jagħmel il-qadi ta' kuljum. L-ispettur spjega kif il-Victim Support Unit tal-Pulizija tibqa' f'kuntatt mal-vittmi anki wara r-reat u minkejja li ħafna drabi l-valur tal-oġġett misruq ma jkunx kbir, ir-reperkussjonijiet u trauma psikoloġika ikunu ferm akbar. It-trauma tkun psikoloġika ħafna. Jiġifieri aħna kellna anzjani li kienu jgħixu ħajja indipendenti, kienu jgħixu ħajja li jmorru jixtru, jmorru l-quddies, il-ħajja rutina ta' kuljum. Iżda sfortunatament wara l-inċident spiċċaw ingħalqu ġod-dar u ilhom snin ma joħorġu. Fl-istess waqt jaf ikun hemm ferita akbar marbuta m'oġġett misruq b'valur sentimentali. Ħafna drabi aħna nintaqgħu ħafna li jsemmulna l-valur sentimentali. Ġiżirana tkun tal-ġenituri tagħhom għalhekk iħossu dik il-weġa li xi ħaġa ta' xi ħadd li jkunu tilfu tkun intilfet għal dejjem.